Illejla għandna buffet varjetà collage ta' messaġġi. Jiena kelli l-privileġġ u infatti sitt oħra. Lejla għandna 4 manna monnhom, imma 2 minnhom ma setgħux ikunu magħna minħabba li qegħdin overseas għawdex. Mhux overseas jiġu? Għalhekk overseas għax over the sea. Anyway, qegħdin għawdex imma inselmulhom u dal-weekend ningrazzjala Alla kellna l-opportunità u ħanidilkom eżaħwa, speċjalment familja River of Love, sew Maltin u Għawċin. Meta jkun hemm li jiena ħammur xi konferenza, inħeġġiġkom meta jkun hawn familja minn River of Love, speċjalment konferenzi li aħna konnessi ma' ministeri bħal fejn ma morna issa. Inħeġġiġkom biex tiġu mqar darba magħna. Għaliex mhux biss tinbnew b'dak li tisimgħu fil-konferenzi, imma kemm hija sabiħa meta ninbnew, meta jkun hemm dik il-familja żgħira, mill din il-familja nirringrazzaw l-Alla mdaqsa, li insifru flimkien u meta tgħix flimkien, ixxommu l-xulxin, tuħu pjaċir. Le, kulħadd tifuh kien. Alleluja. Imma is-sabiħa parti l-ċajta xina kolli ċajċi kultan. It-torta dak ara, dak. Mbagħad liħor ukoll dak ara, dak tal-blu. Dak tal-blu ara. Dak, iva dak. Dak. Kollu tortijak. Allora, le, xi ħaġa vera sabiħa. Illum ħanħallu l-mulej jitkellem minn dawn l-aħwa. Però hija xi ħaġa sabiħa meta ssifru flimkien bħala grupp kemm tingħaqad. Il-Knisja tingħaqad ħafna bis-serjetà. Għaliex tagħmlu 3 ijiem, 4 ijiem, 5 ijiem flimkien u tiġu close ħafna u tara il-ġmiel tal-kunċett li Alla jħobb familja. U nixtieq nibda biskrittura qabel ma nibda nagħti l-aħwa, mor fis-Salmi. Salmi. Grazzi Ġesu. Salmi 133. Psalm 133. Salmi. Ftakart fija issa. Isma' vers wieħed. Għax din hija vera irridkom iżommu fuq il-qudiem ta' ħsibijietkom li dak kollu li Alla jħobb l-oppost id-demonju jobodu. Qed tisimgħuni x'inha ngħidilkom? Dak kollu li Alla tant iħobb, Alla tant iħobb ċertu affarijiet u di waħda minnhom. Imma l-oppost b'daqshekk qawwa li Alla jħobba, b'daqshekk joħrem qawwa tal-għaddu li tant joboda. U dik hija laqda u x-xirka tal-aħwa, laqda tal-aħwa. Amen? Alla huwa missier. U aħna rajna l-missier permezz li Ġesu ġie urina l-qalb tal-missier. U isimgħu dan kliem Alla, ispirat bil-Spiritu Santu minn fom is-Salmista David. Kemm hi ħaġa sabiħa u ħelwa li l-aħwa jamru flimkien. Bħal żejt mill-aħjar imsawwa fuq ir-ras li jinżel mal-leħja tiegħu, li jinżel mal-leħja ta' Aron, mela da jibda iż-żejt jibda mir-ras. Ir-ras tal-Knisja hija Kristu. Ir-ras tal-Knisja lokali wkoll hija l-Knisja, il-Kristu, imma mbagħad kull Knisja lokali għandha r-ras tagħha. Għalhekk aħna l-bilma ngħidlu hawn ras, mhux veru, ċajta dik. Imma ma tkun żgħar hekk veru kien jgħidu hawn ras. Mhux kultant jgħidulek ras u tkun bla ras. Imma msommen. Kristu huwa r-ras tal-Knisja. Il-Knisja lokali, Kristu dejjem jibqa' ras tal-Knisja, imma wkoll għandha ras ieħor lokali. Ir-ras lokali huwa ir-raj, il-missier spiritwali. Mal-mara tiegħu li ħafna drabi, mhux bil-fors dejjem, imma ħafna drabi,
F'din il-każ tal-River of Love, hekk huwa żgur il-kunċett huwa l-prinċipju li l-mara tiegħi huwa l-om spiritwali. Sewwa u qed ngħidlek mhux dejjem hekk għax mhux kull mara ta' paster għandha sejħa l-ministeru, kull mara ta' kull paster għandha sejħa biex tissapporta lil żewġa. Imma mhux kull mara ta' paster għandha l-sejħa ta' ministeru. Qed tifhmu differenza? Qed tifhmu differenza? Ġifieri hawn nisa li jħobbu lil Alla imma m'għandhom sejħa l-ministeru, sejħa tagħhom hija li jissapportjaw il-żewġa. Imma mbagħad hawn nisa li ma' żewġhom għandhom ukoll sejħa. Amen, u f'din id-dar, hekk aħna, il-mara tiegħi ukoll għandha s-sejħa, mhux jiena tgħidilha s-sejħa, sejħa tgħidilha mulej. Allura tagħmel xogħol pastorali miegħi flimkien miegħi, jiet bħala om spiritwali jiena missier spiritwali. Imma il-dilka tal-Ispiritu Santu wara Ġesu li huwa r-ras ta' Knisja, l-ewwel ma tinżel hija fuq ir-ras ta' dik il-Knisja lokali, ta' dik il-familja lokali. Isimgħu x'jiġri mbagħad. Iż-żejt jinżel minn mal-aħja sa fuq l-lon ta' ħwejġu. Jiġifieri iż-żejt li jinżel minn ras jiġi fuq il-kumplament tal-ġisem. Amen? Li f'dan il-każ ta' River of Love jew ukoll knejjes oħra, dak il-każ ikun il-kongregazzjoni dik il-familja ħadd irċievi mill-anointing, ħadd benefika mill-anointing mid-dilka spiritwali li hemm fuq dik ir-ras lokali. U bħan-nida tal-Hermon li tinżel fuq l-għoljiet ta' Sion. Għax isimgħuha, għax hemm, jew kellha kulħadd jgħid għax hawn, il-mulej jagħti l-barka. Hemm bżonn noqgħod niġi River of Love biex nitbierek. Skont Salmi 133 u bosta turrum Salmi skritturi oħra iva ta'. Issa, jiena mhux qed ngħidilkom River of Love biss, il-kunċett huwa l-familja lokali. Hemm barka li għal dawk kollha li qed jisimgħu li intom għandkom għarraskom, kristjani għarraskom, jew nkella xi kristjani oħrajn, għax jiena narak fuq it-television, jew għax jiena nħobb insegwi God TV. Tajjeb, imma b'daqshekk ma m'intix knisja, m'intix topera fil-kunċett ta' knisja u familja. Tajjeb li tara kellima tajbin, u attenta x'hemm kellima l-mhux daqshekk tajbin ukoll. Imma tajjeb, mela mhux tajjeb, mhux ovvja tajjeb ningrazzjaw l-Alla tal-medja u taw il-barkit li għandna li nistgħu nisimgħu kellima tajbin, imma b'daqshekk inti nsegwi l-YouTube ma tagħmlekx knisja. Sewwa, ma u laqqas tirreplejsja x-xirka tal-aħwa. Sewwa inti tispiċċa tqisek Kristjan li spiritualment parlando, spiritually speaking, qisek Kristjan bla ras. Bis-serjetà qed ngħidilhom, u din mhix ċajta, din hija serja. Darba l-mara tiegħi xi 3 snin 4 snin ilu. Kella ħolma, u l-mara tiegħi għandha doni profetiċi bħal xi wħud minnkom hawnhekk. U Alla jkellima ħafna bil-ħolm. U kella ħolma fuq 2 min-nies li m'għadhomx River of Love, la fiżikament u laqas qatt ma kienu spiritualment. Għax kienu joperaw bla ras, għax kienu bħal mos minn flok naċ. U raddaw 2 min-nies mixjin weħidhom min ras. Int fejn in Kristjan għal minnu River of Love, hawnhekk il-film għan familja tiegħek, hawnhekk il-kopertura spirituali tiegħek, hawnhekk taħt Ġesu Kristu, jien ir-ras fi Kristu, sewwa hekk inti knisja oħra. Hemmhekk tissib il-kopertura spirituali tiegħek. Jekk minn timkien, you're out of line. Simple as that. You're out of line and out of order. And you have a serious problem. Do you know what it's called? Stinking pride rebellion. Amen? Is that the truth? Hello? Are you okay, guys? That's it. Amen? Hallelujah. Li tinsel fuq l-għoljiet ta' Sion għax hemm il-mulej jagħti l-barka hemm. Hemm Alla jagħti l-barka għaliex? Għax jekk hemm xi ħaġa li Alla jħobb, u din mhux internazzjonali ma' kwalinkwe u ma' min jiġi, ma' fil-Kristjaneżmu, fil-familja tal-Alla, sew lokali u anka globali, Alla jħobb l-għaqda. Hello! Alla jħobb l-għaqda ħwa! Kemm minn komandkom it-tfal? Kemm minn komandkom it-tfal? Tħobbu għamtu, bdu bieġi ma taraw il-familja miġbura ma'kom. Amen? Issa,
Ovvjament, għandhom ħajjithom ukoll, jagħmlu l-affarijiet tagħhom ukoll. Imma kemm tuħu pjaċir meta tara l-wliedek flimkien miġbura madwar mejda jew toħorġu tagħmlu ċaġa flimkien. Isma', taf minn fejn ġibta dik il-pjaċir? Min Alla taħi. Alla jieħu pjaċir, Alla jieħu pjaċir jara l-għaqda. Hemm l-għaqda, tibda l-għaqda fil-familja tiegħi u ningrasa l-Alla teżisti. Hemm il-familja l-għaqda fil-familja lokali, knisja, hemm imbagħad għaqda ma' familji oħrajn, kongregazzjonijiet li jekk ħofu li jimxu bl-istess prinċipji ta' integrità maħabba u ma jnattakkaw xi xulxin bħal ma jagħmlu xi wħud. Sewwa, mbagħad nistgħu nimxu wkoll flimkien. Amen. Taqblux tifhmu xi ħaġa saħwa. Amen. Halleluja. Ħalli ħankompli mela. Għax hemm il-mulej jagħti l-barka ma lejtek. Kulħadd jgħid hemm il-mulej jagħti l-barka. Hemm jagħti l-ħajja ta' dejjem. Halleluja. Amen. Mela, ħanibdew, minn ħajkun number 1? Tkun tibda ġbin, ladies first. Amen. Manna lady oħra hawnhekk. Mela. Mela. L-ewwel ħaġa nixtieq nirringrazzja l-mulej għal l-opportunità li tagħna, speċjalment ħanitkellem għalija kienet verament xi ħaġa li ma kontx qed nistenna. Kienet verament hekk f'daqqa iż-żmien li qiegħda li konna fih aqqas jiġifieri kien opportuna għalija li nħalli d-dar, żewġ irġiel, 3 tiqtates, ġenituri tiegħi jien kollu iċemplu u għax għandhom bżonni bħalissa ġifieri imma litteralment il-mulej sejjaħli biex immur u nagħtih glorja illa għaliex Alla li smajt minnu mort. I'm very grateful ġifieri li il-mulej jagħmel dal-affarijiet u rridu nkunu sensitive għalhekk. L-iktar li ħassejt fl-ispirtu tiegħi it's a gift from me. Il-mulej jagħmel li ċara li hija gift u vera kienet gift, it was a blessing. Konferenzi oħra ġieli mort, imma din id-darba kienet xi ħaġa speċjali. Il-knisja li morna fiha diġà kont mort, naf xi knisja ġifieri konna sejrin fiha. It's a great church, ġifieri rajna affarijiet mirakli tista' tgħid tangibbli meta bdiet tipritka Cindy Jacobs tara nies li kellhom ċertu naqsu mit-tul u jerġgħu jiġu f'posthom, tpoġġi idea hekk. Sakemm jerġgħu jiġu f'posthom u s-saqaj jitwal u affarijiet insomma tumors jisparixxaw dak il-ħin jitilgħu n-nies jgħidu I mean, taraġeb, amazing. Imma, ġifieri nirringrazzja l-Alla għal dak kollu li rajt hemmhekk. Nirringrazzja l-Alla għall-aħwa, għall-pastor li kan too bold, ħsibna f'kollox. Dawn iż-żewġ gentlemen li għandna magħna hawnhekk verament tal-mulej. Ħadu ħsiebna li l-ewwel Mirjam ta' vera, ġifieri, għamlu ta' chaperons, insomma, litteralment ma f'dawnix għas sekonda jiġru magħna. It was a real blessings. Il-hosts li kellna, żewġ aħwa f'din il-knisja, li verament they got out of their way, tawna villa fejn noqogħdu, ġifieri, bil-kumdità, bl-ikel b'kollox. Il-mulej vera rrid ibarikna. Issa, li rrid niġi għali aktar, li meta jkun rrid xi ħaġa l-mulej, ġifieri aħna morna rajna profeta hemmhekk, Cindy Jacobs. Profeta, apostlu u anka pastor. Eżatt. Ġifieri kellna tliet uffiċjali rajna joperaw. Eżatt, fiha, mhux hekk. Imma u rajna affarijiet urċivejna minn għandha sa l-pastor jiftaħ iktar ovvjament fuq dawk il-preaches li rajna. Però għalija personali l-iktar pritka li verament affettwatni kienet ta' Joe Porello, it-tifel. Il-pastor. Il-pastor. Joe Porello. Joe Porello. Infatti. Tal-Lirio Porello ġifieri. Ħanitlobkom tinsi għandek tgħid. Please, jekk Alla jrid l-erba' li ġejja għal Christmas imma hu. Le baqa. Mela l-erba' li ġejja ħabat tajjeb. Ħanamililkom dil-preach hawnhekk. Isimgħuna it is powerful. Ħanejdilkom aħwa. Ħatkunu mberkin. Għax mhux qiegħda online. ħatkunu mberkin, it is powerful, it's gonna bless you, ejjew daqsi kieku ħatkunu hemmhekk. Ħanamilkom nhar l-erba' li ġejja hawnhekk, għax qedlu mort ngħidlu ħanamlu hawnhekk nhar l-erba' li ġejja Alla jrid.
Ġifiri, għalija qed ngħid, mhux ħanniftaħ id-dettalji ħajkellimkom il-pastor. Imma jekk verament tiftu qalbkom għalija, tagħmel xi ħaġa speċjali bħal mamlet fija, l-mulej kellimni biha għalija biss kien biżejjed. Issa apparti li kollha kienu preachers kbar. Okay, għalix kienu apostli u pastors, ġifiri, they are really anointed u ħadna pjaċir bil-dak kollu li pritkaw. Imma din il-pritka nemmen li hija wkoll enesit għalina hawnhekk bħala knisja u jekk naqbdu l-koll kemm aħna, ħanaraw ħwejjeġ kbar. Żgur, il għaliex bħalma jaraw din il-knisja, għaliex m'għandniex naraw aħna. Sewwa, ġifiri, u l-iżżet li ritnet ukoll qabel nagħlaq. Il-konferenzi, għaliex nemmen li il-mulej jikellimna minnhom? L-ewwel nett inkunu immersed. 4 tiem sħaħ. Alright, mingħajr xejn ma jtelliflek il-focus. Sewwa fuq dak li qed jgħid il-mulej, ella li smajna mhux xejn ġdid. Imma għax konna attenti fil-ħin kollu, konna f'post fejn il-mulej kien qed jaħdem, dak li ntqal seta' jagħmel effett. Iktar milli kien ilu jgħid il-mulej, ġifieri dak li smajt kien ilu jgħidu lill-mulej, imma daqs kemm għamel effett. Għax kont hemmhekk qatt nomod, qatt nimmedita. Il-mulej wasal il-messaġġ propju li rid iwassal. Ġifieri meta jkellimkom il-mulej, go for it, toqgħodux lura. Laqt, ma nafx what to expect, amnuni. Ġifieri imma qalbi miftuħa lill-mulej se jagħmel ħwejjeġ kbar. Ġifieri it was new beginnings. Hekk kienet new opportunities. U jalla l-mulej ukoll itina l-grazza li naraw aħna wkoll. Amen. Amen. Grazzi mulej. Mela, next in line. Mela. Malija wkoll kienet opportunità li ma kontx qed nistennija. Bħalma kulħadd jaf jiena ikolli l-mama miegħi 24 hours kuljum, so tkun naqra diffiċli għalija biex toħroġ minn ġo d-dar għax issiba diffiċli biex tuħu ċertu affarijiet għand hija ieħor fis-sens biex toħħostja għal matul iż-żmien li jiena ma nkunx fid-dar sewwa. U on the other hand, hija ieħor pa speċi jkollu il-missier il-mara wkoll li jkun qiegħed joħdu ħsiebu. So meta jiena qedtilha għax inert nikkorda kollox, inserta li il-papa tal-mara taħija ma kienx qiegħed hemmhekk, so it was much more easy għalija illi tmur il-mama ħalli ma jkollix tnej at least ħsieb waħda. That was the first yes. Mbagħad ġifieri besides li ir-raġel tani l-inkoraġġament illi mmur għax ma tantx inħobb nitlaq fiċ-ċirkostanzi li ġieli fihom, pero I was really blessed l-aħwa. Ma smajna xejn ta' barra minnaw li soltu ma nisimgħux bħalma diġà qalet oħti. Però ħaġa tal-aġeb. L-ewwel preach li dħalt u konna hemmhekk li attendejna liha, l-ewwel ma talab huwa kontra l-ispirtu tal-allerġiji. U jiena kelli raġel għax madux nirringrazzja l-għalih by fate li kienet għalija diretta fis-sens ħriġ tat-talba għalija jisi qed joħroġ ir-raġel tiegħi u vera ħassejt li kienet diretta u lill-mulej ridni hemmhekk. Barra minn hekk fejn ħostjajna wkoll bħalma qalet uħti Mari kellna mara u raġel vera tat-zokkor, provaw jissodisfawna minn kull angolu. U kważi aħna bdejna ngħidulhom biex ma jsajrunniex vera Mar. Fis-sens għax vera tawna il-fulfillment kollu. Kenna l-favur tal-mulej kull fejn immorru, vera nġorru il-favur talla kull fejn nidħlu, jisna xi xi ħaġa. We are royal, we are people of the kingdom. U l-mulej vera onorana, grazzi Ġesu. Xi ħaġa milli wkoll besides li l-aħwa vera bħalma qalet oħti, they were so supportive, laqqas ħadd minnhom ħallewna nerfu basket u ħin kollu jekk niċċaqal umor imqara l-bathroom, imqar inkunu xi stabbilment jiġru warajna,
Msikinek bil-bodyguard konna. Vera, grazzi mulej għalihom. U xi ħaġa li rrid ngħid ukoll, waħda mill-preach, semma xi ħaġa li qatt ma rajtha. U ħanibda bl-iskrittura li beda biha. Tridu tmorru miegħi wa Hebrews 12. 12:2. Lut. Hebrews 12:2. Lut kapitlu 12, vers 2. Tejtek. Inżommu għajnejna merfuqa lej Ġesu li minnu tibda u fih tintem il-fidi tagħna u li flok lena li kellu qoddiemu għad għas-salib bla xejn ma qis l-għajb tiegħu. U issa qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tat-tron tal-Alla. U fuq dik l-iskrittura reġa' fetaħ fuq meta Ġwanni fil-Revelation ra it-tron tal-Alla imdawwar bir-rainbow. Hemmhekk qiegħda l-aħwa. Dik il-qawsalla li għalina tfisser il-patt li Alla għamel magħna mal-poplu tiegħu qiegħda mdawra ma' tron tal-Alla. Qatt rajtuha dik. Però aħna minn hawn isfel naraw Amen. nofs. Amen, amen. We only see a bow. Anka Amen. nejda. Amen. Titla li ġo grizmejja. Amen, amen. Mela, żommu għajnejkom fuq il-mulej. Amen. U l-importanti, u l-iktar importanti huwa obedience. Obbedienza. Obedience. Tamlux taraskom, jiena wkoll ta' ġifieri fil-ġisem, kulħadd jaqa' fil-ġisem. Imma mbagħad nindem ngħidlu mulej ta' għamel minni skont ir-rida tiegħek. Amen. Tafal xiex l-aħwa, ħalli narawha sħiħa mruħdeħ. Amen. Grazie Gesù. Ħanarawha kemm sabiħa dik il-qawsalla Alleluja. mdawra ma' tron tal-Alla. Għax meta naslu ħdeħ biss nistgħu narawha sħiħa. Amen. Minn hawn nisfel naraw nofs. U dik vera għamlet impatt fuqi kelli revelazzjoni tagħha Sabiħa. u ma nistax ninsiha. Nagħti Amen. glorja lil Ġesu. Halleluja. Amen, amen. Grazzi Ġessu. Mela, jina kont jgħet msifer u bdejt niċċattja mal-pastor u anka ma' Brother Dwayne. Pratikament ħassejt li għandi immur għal din il-konferenza meta kont jitawek u l-pastor għal ħajmur għal din il-konferenza. Mela, pratikament jien kif tħalt emmek ġili mort konferenzi qabel. Imma kif tħalt hemmhekk ħassejt fl-ispirtu tiegħi din hija xmara li tittom fiha. Ħassejt hekk. Infatti it-tok kien fuq xmara. Wara dik u l-pastor ħajjiftaħ aktar fuq għadu kif qalulkom kemm il-pastor kemm Sister Mari wkoll. Meta kien hemm dak l-imġiddem u niżel fl-ilma għal 7 darbiet. Il-mulej tani revelazzjoni dak il-ħin li jrid ikun hemm perseveranza, skużawna qaċċetat. Perseveranza fejqan imma jrid ikun hemm il-fidi. U cleansing. U obbedjenza. Kelli test ukoll. Issa ħanajda. Kelli test ukoll. Mela, il-pastor għalinna ejja ħdejja u hekk quddiem. U hemmhekk il-mulej testjani. Il-għaliex kemm jienu kemm hija għaw Pawlu ma kenniex it-tegla ta' ministri, kenna ġast ċappetta biex nattendu din il-konferenza. Il-pastor kien mal-pastors, Sister Miriam u Mari kienu mal-ministri. U kien hemm il-postijiet vojta. U ġieli in charge u l-pastor għallu le m'għandhomx tegle wara. U s-sidġiet kollha vojta. U jien għatlu, ok, no problem, il-Pawlu għatlu, ejja Pawl, wara. U morna wara. Literalment, meta morna wara, instertajt, eżat wara il-ministeri. Sawa, l-aħħar mal-ħajt.
immedjatament waqt il-praise and worship nara cleaner jibki. Amen. Jien ma nafx nitkellem bit-Taljan. Ma nafx nitkellem bit-Taljan. Nibda nifhem xi ħaġa u fimt l-affarijiet ħajbda jitgħallem. ħanibda nitgħallem. ħatejnu Ġulja, xulli ġara titgħallem. Isma, ibda kelmu bit-Taljan. Iva, dik taf ħafna bit-Taljan. Jekk ma jifhimx taf kollox. xiekol. Eżatt, ismajtax għaklek. Eżatt, dik taf ħafna bit-Taljan. Imma dan il-ġuvni mulej poġġiw li fuq qalbu waqt li konna qed nagħmlu l-worship. U mort kellimtu kif stajt. Bl-Ingliż, ma nafx hekk femx, imma li tal mulej poġġiw li fuq qalbi tajtulu. U dakin il-ġimgħa is-sibt ma kienx jetem, il-ħadd terġa' jitrajtu u ġi fuq ihu. I mean, da pratikament il-mulej batni fuqu. Ġifieri, ħafna drabi joħroġ it-test, tgħaddi mit-test għax kieku titkollok l-obbedjenza kif qatt qabel, tgħaddi mit-test u mbagħad Alla jużak b'mod differenti. Dak prattikament kien hemm momenti fejn il-mulej jorini wkoll il-pjan tiegħu u biex ikollok il-pjan, biex twettaq il-pjan, tittaraf li inti iben u inti bint. Amen. Grazzi. Amen. Dak li xtaqt naqsam magħkom. Amen. God bless you all. Amen. Mela, jinnejt għalija ħassejt il-prezenza il-ħin kollu waqt il-worship, speċjalment il-worship. Il-prezenza palma nħossaw u naħsebaw minn tistgħu tiġdu li nħossa kif nurijin li nħoss il-prezenza. Amen. Meraviljuża u Thank you, Lord. Ringrazzja l-Moli Alla u l-pastor u l-mara tiegħu illi stajt nitla dil-konferenza. It's an awesome experience. Li kelli nerġa' nagħmel ovvja nerġa' nagħmel, ma insomma dak fidej il-Moli. Mela, ħafna teachings uħod minnhom ismajnihom hawn. Iva, allura tgħidli xejn ġdid? Le, ġdid, differenti. Oħrajn li qatt ma smajt uħod minnhom għadni qas fimthom sissa, jiġifieri fadal li x'nitgħallem. U rajna xi mirakli wkoll barra li semmew ħuti. Amen. Kien hemm żewġ persuni, wieħed kellu titanium plate fl-iskal fil-qorrija telqet. Oħra kellha titanium plate fida x'imkien hawn, telqet ukoll. Ieħor kellu siequ kważi maqtuha barra just ħetu ilu biex nieqsa, beda jħaddimha. Amen. Praise God. Dan mirakli kien hemm dak il-ħin li Lirio Porello. Amen. God bless him. U għalija personali issa jien meta tkellem anka Kaxxo Benedetto Kaxxo u Benedetta Kaxxo. tkellmu fuq il-missier. U rrealizzajt ġifieri f'ħajti qatt ma rajt il-missieri u ħafna drabi kont nikkritikah qatt ma qbilna f'xejn jien u missieri qatt f'xejn u qatt ma rajt pjuttost kont nikkritikah niġġudikah eċċetera qatt ma insomma mhux se nidħol f'dettalji. Issa missieri ħallina ma nistax nirranġa miegħu la ħallina. Però nixtieq norraħ illum, speċi ħares lura dal-jumej jiġifieri il-Malejja għal li nħares lura u nara li jagħmel magħna. Amen. Speċi għalija, speċi qatt ma apprezzajt, qatt ma stajt nara qed nipprova nżomm. Ma stajtx nara bħal it-tajjeb li jagħmel whatever. Orrejt rajt il-ħażin bħal kull missier bħal jien missier niżbalja wkoll imma ma jiżbaljax kif qed ngħidu. Qatt ma apprezzajt, qatt ma evalwajt it-tajjeb li jagħmel sagrifiċċju kemm ħadna eċċetera, qatt ma qasbis ikkonsidrajtu. Nitlob magħfar qudiemkom tal-Mulej nixtieq norra l-missieri għas-sagrifiċċji li jagħmel. Qudiemkom il-koll pubblikament għax ġieli la pubblikament ħanitek kessirtu qattajtu bi kliemi
nirreversja dak li għamilt, ma li jaħfir li, grazzi ma li ġesu. Amen. Amen. Grazzi Jahwa, tistaw tpoġġi bil-qeda. Ħanejt xi ħaġa fuq għaliex wieħed mill-messaġġi ara kien hemm number one kien hemm ċertu wieħed kien hemm tliet apostli ma tnejn minnhom tkellmu wieħed minnhom huwa Apostolo Benġamino Cassio li jitkellem fuq u għamel hemm quote l-opportunità għaliex il-konferenza kienet fuq opportunitajiet profetiċi. U hemm ħafna x'titgħallem fuq din. Aħna fil-ħajja kollok kull jum għandek opportunità. Kull jum għandek opportunità. U kull opportunità ħadd irrevela xi ħaġa fik. U kull opportunità inti tista' tuża jew biex tikber jew biex taqa'. Jew biex issaħħaħ, jew biex idajjef, jew biex tagħti glorja li dadu, jew biex tagħti glorja l-Alla. Jiena kemm il-darbetta li inti ma tistax tikkontrolla f'ħajtek x'jiġri lilek, imma tista' tikkontrolla Mirjam jaqaf please. Inti ma tistax tikkontrolla x'jiġri lilek, imma tista' biss tikkontrolla x'jiġri fik. Ma tistax tikkontrolla x'jagħmel ħadd ieħor lilek. ċirkustanzi ta' madwarek. Bħalma bosta minna u anke naraw fl-iskrittura bħal meta d-disċipli għaddew minn maltempata. Kien hemm drabi fejn Alla fejn Kristu waqqaf il-maltempata. Ma kien hemm drabi fejn Alla ma waqqafx il-maltempata. Ma waqqaf il-maltempata f'Pietru f'Ġovih. Tista' tkun fil-maltempata, imma inti tista' tagħmel għażla biex il-maltempata ma tkunx fik. U meta jiena u inti ngħixu mill-punto di vista eterna, kull opportunità issir opportunità divina biex inti tikber u timmatura. Ħanilkom ħaġa ħwa. Fil-ħajja sakemm inti Alla jsejjaħlek biex timur ħdejjeh, ħajkollok bosta sfidi. Din hija ħajja ta' challenges, ta' sfidi. Hemm il-premijiet, hemm id-diffikultajiet. Però kull opportunità ħad immoldja lilek. U inti tista' tagħżel li kull opportunità ssir forma ta' disċiplina ta' trasformazzjoni fik. U waħda mill-quotes dan ir-raġel għal dan il-quote, ħanidilkom x'qal dan ir-raġel kien apostle, huwa apostle. Għall-opportunità isservi biex il-glorja talla timmanifesta f'ħajtek. Kull opportunità inti tista' tuża biex il-glorja talla timmanifesta f'ħajtek. Matul il-ġimgħa jiena parti minn xogħli, il-maġġoranza ta' xogħli, ħanidu mhux il-maġġoranza, ma ħanidu parti kbira minn xogħli bħala pastor, bħala ministru, huwa nintaqa' ma' nies u ħafna mid-drabi nintaqgħu u nitkellmu fuq iċ-challenges li dak li jkun jew dik li tkun huma dej minnhom. U jiena u inti sakemm nibqgħu fuq din id-dinja, ħanibqgħu niffaċċjaw challenges. M'intix ħadd jieqaf, il-challenges mhux ħajjifqu aħna. Id-demonju mhux ħajjieqaf jiġi kontra tiegħek. Il-kont mhux ħajjifqu, il-kontijiet mhux ħajjifqu ħajbqgħu jiġu, ħajjifqu jiġu. In-nies ħajkun hemm min nies ħajweġġak, ħajkun hemm anke nies li jħobbu l-Alla li jweġġaw. Issa jiena nemmen għax l-iskrittura tgħid li mħabba temmen l-aħjar, love believes the best, fl-ewwel Korintin 13. Jiena nemmen li l-ebda bnidem ġenwin Alla ma jqum fil-għodu jgħid jien nixtieq niweġġa l-ħadd ieħor xi ħadd. Għaw xi ħadd tagħmlu hekk intom? Għaw xi ħadd intom tippjanaw kif tqumu fil-għodu jgħidu ħanar minn ħawweġġalhom. Ovvja. Imma ġieli weġġajthom xi ħadd? Issa,
Ovvjament inti tikber u timmatura. Però meta xi ħadd iweġġik, dik hija opportunità għalik biex tikber. Jekk inti tweġġa' lil ħadd ieħor għal dak il-brother u sister ukoll hija opportunità biex jikber. U jekk inti tinnota anke fl-att naturali għax ħafna affarijiet spiritwali u naturali huma parallel. Kif Alla jħobb il-familja spiritwali hekk Alla jħobb il-familja naturali. Jinaw inti, dawk li intom tħobbu tmorru ġim, u jekk ma tmorru ġim, mhux probabbli f'jannar ħafna minnkom tibdew tagħmlu ħafna rezoluzzjonijiet u fil-bidu ta' frat ġa tkunu tkissirtuhom biex tmorru l-ġim. Imma inti tmur il-ġim ta' falix. Taf li ħadd tmur ġim, ħafna minn nies jagħmlu hekk vera. Maħħart fil-bidu tas-sena tant jieklu fil-Christmas u jgħidu istar tonqos, istar tinsir iktar fit. U jibdaw jagħmlu riżoluzzjonijiet u fl-aħħar ta' jannar tiġa waqqgħu kollox, iġa spiċċa kollox ir-riżoluzzjoni. Il-kunċett huwa di. Ħadd ma jħobba fin-naturali l-pressure. Imma do you realize that it's the pressure that makes you mature? Hija l-pressure li toħroġ xemm fik. Ħanejlkom aħwa, jiena qed ngħidha lilkom illum naf li hemm aħwa qed isegwu li huma parti mill-fellowship minn din jiena u inti ma tistax tibqa' taħrab iċ-challenges għax jekk tmur l-Amerika ċ-challenges ħajjerġgħu jiġu warajk. Jekk tmur iċ-Ċina iċ-challenges ħajmorru warajk. Jekk tibdel id-dar iċ-challenges jafu fejn toqgħod. Jekk tibdel ix-xogħol iċ-challenges jafu fejn toqgħod. Jekk toqgħod ingħalaq b'bibek u ma toħroġ minn dar, iċ-challenges xorta jidħlu. Allura jiena u inti li nixtiequ nikbru nimmaturaw u nsiru nixbħu iktar isidna, meta jiġi challenges dawwara f'opportunità biex tikber. Dawwara opportunità biex timmatura. Dawwara f'opportunità din huwa challenge. Sew jekkux ma' xi ħadd familjari, sew jekkux mal-mara tiegħek jew ma' żewġek, sew ma' wliedek, sew ma' ħudek fi Kristu. Isimgħuni aħwa, għal dawk l-aħwa li ħarbu mill-fellowship, għax ġew offenduti. Daw li qed jissawmu ħajmurru l-ġenna. Titaf li ħadd ġedin ta' għamew dak il-bradder. Kull ma milt inti just all you did is you just postponed the challenge, that's all. Kull ma milt inti posponejtu dik l-sfida u terġa' qabel ma tmur il-ġenna ħad intaqa' miegħu jew magħha xorta f'Malta għax Malta żgħira. X'ħat tagħmel? Tagħmel bħal balalu toqgħod taqsam it-triq? Jew ħadd tara xi ħadd tgħaddej mit-triq u ta' parsi tibda taqra l-ktieb? X'ħat tagħmel? Ħallu challenges li fina fikom jisfidi jimaturawk. Stop running and start changing. Iqaf iġri. Kull fejn tmur fuq ix-xogħol, business, jekk tmur toħroġ tmur jekk anke kissifer fuq l-ajruplan, fuq il-vapur, fuq ir-restorant, mal-waiter, mad-driver, challenges. U kull darba xi ħaġa fik ħad tiġi kif bro? Kif tagħmilha? Għadna mux għadni metak bizzajiet għaj, brother. Anyway, għadda f'muħwa, dawma, u dawk ħajkabruk, meta inti għandek disgwid, nuqqasta bil, ma tarax għajn, maħuk waħtok, itallem. Aħna kolla differenti, aħna kolla uniċi, aħna kolla speċjali fajna il-mulej. Dak li stess xuk li inti forsi ma taqbilx miħu joħtok, ma taqbilx waħħa, daqsek u mawi mifdin, bl-istess dem ta' Kristu bħalma inti mifdin. U inti, u jina u inti, għal din l-imbirka unità li tant Alla jħobb bħalma qrajna fis-Salm 133 u li aħna nkunu ħaġa waħda, jirrikjedi xogħol. U l-ikbar xogħol li ħajsir huwa fik. L-ikbar xogħol li ħajsir huwa fik. Amen aħwa, qed tabdu xi ħaġa? Allura il-messaġġ ta' dar-raġel Apostolo Kassjo kienet ikkrea opportunitajiet profetiċi għaddej minn sfida.
xi tridni nitgħallem minna Mulej. Mulej x'qed tagħmel fija. Faċli nwaħħal f'ħija u f'oħħti faċli. Ftakar. Ma tistax twaqqaf għasfur milli jtir fuq rasek. Imma tista' twaqqfu milli jagħmel bejta f'rasek. Għaw xut minnkom jiżloq mal-ewwel. Amen, aħwan? Tifmu l-kunċett. Pero ħana għaralkom xaġa, kama minnkom tixtiqu revival? Kama minnkom tixtiqu għal dawk li intom ma tafux tfisser revival ġviri għaw minn spirituali. Meta jkun għaw minn spirituali li nemmen li parti tiġa qegħdin fih. Pero ħdej dak li nemmen li għallandu għalina sewa River of Love. Tafx kienaw il-weekend li għadda? Tafx kienaw il-weekend tal-konferenza? Tafu x'kienaw? Tafu x'qawwa ta' glorja kienaw? Tafu. Tafu x'kienaw? Li Pastore Nikola għalli dan huwa din atmosfera ta' revival. Tifmu? U nixtieqkom li intom tarfu li meta jisir revival huwa jiena u inti nikkontribwixxu għal-revival. Il-revival mhux ġast iseħħ. Il-revival tipprepara għalih biex jiġi. Ġifieri jiena u inti insiru kalamita biex nattiraw dak li Alla għandu għalina. Qed tifhmu aħwa? Halleluja. Ħanorikom żewġ skritturi. Morru fi ktib ta' Salmi għal darba oħra. Salmi 58. 85. Psalm 85. Waħda mill-affarijiet, waħda kien hemm ħafna messaġġi sbieħ. Sorry, jiena xettilkom. 85, sorry, 85. Għax jiena xi kuldan naqlibhom bil-Malti. Alleluja. Psalm 85. Vers 4. ħanerġa' nibda, minn vers 5. Vers 5. Reġġana għalli konna Alla tas-salvazzjoni tagħna. Warrab minn fuqna l-illa tiegħek. Sa tibqa' dejjem il-kolla għalina. Sa tibqa' dejjem tadab kontrina. Mhux int li terġa' tagħtina l-ħajja dik hija revival. Revive. Tagħti l-ħajja miġdi. Mhux int li terġa' tagħti l-ħajja biex jifraħ bik il-poplu tiegħek meta jkun hawn revival. Il-fokus ta' dak kollu li tiseħħ f'ħajtek minn filosofoloġija huwa Kristu ta'. Fil-veru sens tal-kelma l-Kristjan għandu jkun revival. Fil-veru sens tal-kelma l-Kristjan għandu jgħix revival, mhux qed jistenna revival, jgħix revival. Biex jifraħ bik il-poplu tiegħek u ri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għadina. Konnessa ma' din l-iskrittura, mor ħanaqralkom fil-ktib ta' Luqa kapitlu 1. Li ġeja miktib ta' Malakija. Luqa 1. Da meta wasal Kristu, Lukwan 17. Ismaw xjattira revival. Xjattira revival. Xjattira jew jiġbet lejna revival. Mela, ismaw xamel il-miġġa ta' Ġwan il-Battista. Huwa jireġġa lil ħafna minn Ulid Iżrael lejn il-mulejalla tagħhom. U hu ġej qabel il-mulej mimli bl-ispiritu l-qawwa talija. Ismaw x'jagħmel? X'jagħmel ir-revival. Din hija waħda miċ-ċwivet tar-revival. Biex iraġġa l-qlub tal-missirijiet lejl-ulijiet. X'jagħmel? Iraġġa ġifieri to restore back
the hearts of the fathers to their sons. U lil dawk li ma jridux jobdu jirreġġaħħom għall ġusti ħalli lesti poplu mħejji sewwa għal-mulejn. Ftit minuti ħanagħmel daqsxejn magħkom u nagħlqu nitolbu għax u dan il-weekend inħeġġitkom titilfu xis-service għas-Sibt u l-Ħadd. Waħda mill-iktar problemi serja fid-dinja u inkluż fil-Knisja hija il-qalb orfni. Il-qalb orfni. U nista' ngħidilkom fl-esperjenza tiegħi il-biċċa l-kbira ta' challenges sfidi li jiena rajt bosta jiġu ffaċċjati bihom hija għax għandhom qalb orfni. Għadhom ma jafux joperaw bħala ben. Għantikom eżempju. Mela jien għandi żewġ tfal naturali, Ġożaja u Mikajas. Jekk Ġożaja m'għandux relazzjoni tiegħi, grazzi mulej li mhix il-każ jiena u Ġożaja u jiena u Mikajas għandna relazzjoni bomba. Alleluja, grazzi mulej bis-serjetà. Imma ejn nagħmlu mod kieku Ġożaja m'għandux relazzjoni tajba miegħi li hu probabbli t-tort l-ewwel huwa tiegħi. Ma nistax nistenna li t-tifel jgħid lil missier kif għandu jkun missier u għal-missier u għal jgħid lill-iben kif għandu jkun iben. Imma jrid ikun iben billi l-ewwel jara r-riflessjoni f'missieru. Għax l-iben qal jien ma nagħmel xejn jekk l-ewwel ma narax il-missier. ħafna mill-problemi tagħkom. Mhux ħankellem fuq id-dettall imma mbagħad nagħmel messaġġ fuq id-dettall fuq għadi. Għalkemm ġieli tkellimt u għandna kors sħiħ hawnhekk jisma' Sons of the Kingdom. Ħafna mill-problemi tagħkom hija relatat ma' qalb orfni. U ngħidilkom għaliex. Ħafna minnkom mhux it-tort tagħkom. Ħafna minnkom għax kemm ma kellkomx qalb imħabba ta' missier. X'affettwa dak. Meta l-mulej jibgħat l-Ispiritu Santu, l-ewwel ma jibda jfejja hija l-identità tiegħek bħala bint u bħala iben. Once għalhekk inti meta titwiled mill-ġdid, ma titwilidx mill-ġdid skjaf, ma titwilidx mill-ġdid midneb maħfur, titwiled mill-ġdid iben bl-identità tal-missier fik. Allura l-maġġoranza tal-problemi li jiena bħala pastor intqajt ma' bosta li ma kellhomx il-ħila imsiken jidentifikaw l-ewwel bħala ulied għaliex il-maġġoranza tagħhom ġew minn familja mfarka u qatt ma kellhom missier li jgħidilhom inħobbok. I'm proud of you. I love you. Issa, jekk inti għad għandek missierek ħaj u tgħidli jien dik il-persuna, trid tikkonsidra li missierek u probabbli ma setax jtik dak għax u stess ma rċevix lanqas. Allura he's handicapped too. U ħafna missieriet għandhom bżonn restawrazzjoni f'qalbhom u jekk inti llum dak il-missier u għadadek il-grill mulej għadu jimlik bil-ħajja u għad għandek ulidek jitallem kif tkun iben l-ewwel mal-missier tas-sema. U t-tieni f'din il-xirka f'din il-familja ma' dan il-missier. Ħanejlek waħda. Jekk inti ma tikkonnettjas sewwa ma' missierek tas-sema, ma dan il-missier qed ngħidlek 1000% ħajkollok problemi fil-miċċa tiegħek fi Kristu. 1000%. Kull problema, kull challenge li narajt nies jaqgħu minn posthom. Tinejlek x'int il-problema? Msiken ta' ma rnexxilhomx jidħlu fl-identità ta' iben u jidentifikaw miegħi bħala missier. Dak mhux għax jien perfett, jew huma perfetti, jew jiena m'iniex perfetti jew huma mhux perfetti. Il-maġġoranza fl-esperjenza tiegħi huma ħafna minnhom jiena naf pereżempju irġiel li raw il-lom il-missierhom isawwat l-ommhom. Raw il-missierhom jiġri warahom b'sikkina. Raw il-missierhom isawwathom u qatt ma jgħidulhom kelma waħda pożittiva, dejjem jikkritikawhom.
Mela da isir Kristjan. Int issir Kristjana. Tiġi fil-Knisja li topera b'mod apostoliku, mhux membri u lied. River of Love mhux knisja ta' membri, River of Love hija familja ta' ulied. Amen. Jiena I treat you as sons and daughters, not as a member of River of Love. Tifhem? Nirringrazzjala dak il-prinċipju jiena dallimtu u nirringrazzjala Alla li tani wkoll missier spirituali. Però believe it or not, ħafna mill-weġġat fil-ġisem ta' Kristu għax m'hemmx missirijiet aħwa. Xi jrid jelmu lej? Waħda miċ-ċavetti jew ċfievet għal-revival. Jirrestawra l-qalb tal-missirijiet mal-ulied. U ftit ilu, kemm ilu sen ilu? Leader. Li dil-persuna sweet. Bħala dil-persuna għandha ħafna xtoffri fil-ġisem ta' Kristu. Jekk issir tafa dil-persuna, tgħid how nice, persuna vera nice. Però għandha handicap. Daret 4 knejjes. Sa di leader. Dil-persuna leader. Raġel ħalli tkunu toda fuq ukoll. Meta lili jiġi jgħidli ma narakx missieri. Ma kif jista' jarani missieru? Meta da missieru tilfu meta kien żgħir. Diġà ra abbużi mill-missier li ommu żewġi. Il-missier li rabbieħ raħ jabbuża lil ommu. Mhux sab xejn iduru l-knejjes imbagħad u jagħmlu s-seba' visti? Meta Alla ġabbek River of Love, waħda mill-li li tidaħħal fid-DNA spirituali tiegħek biex inti tfiq hija li inti l-ewwel ma inti jiben. Aħna meta nitwildu Ġwanni 1 vers 12. Lil daw kollha li rċevew u emnu fih u emnu fismu lilhom tom is-seta li jsiru mhux għaddejja li jsiru ulied. Bl-Ingliż jgħidlek they become sons. And when you know that you're a son, u taf li missierek għandek missierek ta' sema perfett, missier tal-art mhux perfett. Imma jekk inti ssir taf il-missierek ta' din tal-art, ħassir ħafna iktar faċli għalik tidentifika bħala iben. U jekk inti tidentifika bħala iben, tiskopri d-destin divin tiegħek. Għax id-destin divin tiegħek huwa marbut mal-identità tiegħek ta' iben. There's much to be said about this. There's much to be said. Illum inħaġġeġkom, ħanirkom aħwa. Mbagħad inkellimkom nagħmlu messaġġ fid-dettall għax hemm bżonn nittal fuqha. Għax meta nibda nitkellem fuq dawn l-affarijiet, qed ngħidilkom ħafna minnkom mhux ħajkolkom tissues biżżewwiet biex bid-dmuħ li joħroġ minnkom. Imma jkun tajjeb għax ikun fejqan. Meta inti tgħix bħala orfni, għax l-opposta orfni huwa liben, l-opposta orben huwa orfni. Meta inti tgħix għalhekk ħafna drabi ġieli qed tajjena ma nafx tiftakrux. Alla ma jridx orfanatrofju, Alla jrid familja. X'għandna ħafna knejjes? Orfni. Dil-knisja mimlija nies li xebgħu duru rixmata knejjes oħra, intaqgħu. Għadda staġun għamlu transfer. Għadda staġun għamlu transfer ieħor. Taf x'inhu ma dawk John Webber jgħidilhom spiritual vagabonds. Meta inti iben, meta inti taf li inti iben, u tinsix li Alla jsejħinna ulied, iben, sons, l-ewwel Ġwanni kapitlu 3 vers 1. Araw xi mħabba din li Alla jsejħinna ulied. Amen. Meta inti topera bħala iben, tħossok sikur. Kemm hawn nies jgħiduli inħossni m'għandix sikurtà. Ma nħassniex konfidenti. Mux għafja m'għandekx ma tħossox konfidenti. Jekk inti tħossok orfni fid-dar tal-missier. Il-konfidenza tiegħek tiġi mill-identità tiegħek. Mhux kemm għandek affarijiet, mhux kemm għandek doni, Ġesu x'qallu l-missier mis-sema. Dan u ibni Aziz li f'dak li għamel tgħix kemm jiena kuntent. Hekk qal Alla l-missier.
Dan u ibni Aziz li fih għandi l-għaxqa tiegħi. In him, not in what he does. U ħafna fil-Knisja għandhom mentalità ta' orfni. Joperaw bħala orfni, jispiċċaw iweġġaw rixma ta' nies, jispiċċaw ikunu sponza tal-weġġat, kollox jieħduh jispiċċaw toħdu personali, tibda taħseb li kulħadd huwa kontra tiegħek u ħadd ma jkun kontra tiegħek. Sewwa, tibda taħseb li kull ħaġa li qed jgħid il-pastor qed jgħidha għalik, this is a mentality ta' orfni. Mentalità ta' orfni. Tispiċċa tħossok dipendenti, isma' tibda tħossok dipendenti fuq l-approval ta' ħadd ieħor. Titlob kontinwament titlob approval. Tixtieq il-kompliment, jekk ma jtukx kompliment titfarrak, tħoss x'qed tagħmel ħażin. Kif ma qalu l-prosit? Għaliex ma minn xi ħaġa ħażin? L-approvazzjoni, you constantly need approval. Imma dak taf għaliex għax inti ma ġejtx imrobbi bħala ibn. U probabbli jista' jkun li għat il-każ għax hawn ħafna. Infatti meta bdew jitkellmu f'dawn l-affarijiet ġew Palermo, mijiet għamu, mhux ta' nies ta' pastors. Ngħidilkom ħaġa. Tistgħu tgħidu lil Malta kollha. Għodu attenti imma għax tinsiex li mhux ħajfmu dak kollu qed tinfhemkom illejla. U hemm ħafna iktar xi ngħid. Ħafna pastors f'Malta huma orfni. 1000%. Ma tilkomx ma jħobbux l-Alla, ma tilkomx mhumiex salvati, m'għandhomx missier spirituali. Qatt ma trabbew bħala ulied. Ġożaja, it-tifel tiegħi Ġożaja, it-tifel Mikajas, mhux ħajkollhom suċċess, tiġa jgħixu s-suċċess. Għaliex mid-dar minn missierhom u ommhom jirċivu mħabba, approvazzjoni ta' min huma mhux ta' x'jagħmlu. Għax huma l-ulied ta' Gordon John Manche. Il-konfidenza tagħhom mhu ħajjoħodulhom ħadd għax la tajlhom missierhom m'hemm l-ebda ħadd ieħor fid-dinja seqlaħħa minn ġo fihom. U meta inti topera bl-istess konċett spiritualment, li inti għandek dik l-identità tant soda fi Kristu, li inti taf min int fi Kristu. Imma taf li inti tappartjeni x'imkien, mhux just a floater. Int parti minn x'imkien fil-ġisem ta' Kristu. Int hemm skjav, hemm skop divin marbut ma' ħajtek. U hemm ċans li ma twettqux. Mux qed ngħidlek ma salvax, imma hemm ċans li l-pjan divin ta' ħajtek ma twettqux. Tispiċċa tiddependi fuq l-approvazzjoni ta' ħajtek, ta' ħadd ieħor. Tispiċċa trid l-attenzjoni kontinwa ta' ħadd ieħor. Tispiċċa tħossok faċilment tuħu għalik. Tħossok dejjem tiddefendi lilek innifsek. Waħda mill-affarijiet li l-mulej ilu jgħallimni u anka dal-aħħar kellu beda jġibili f'qalbi hija m'għandekx għalfejn toqgħod tirrispondi meta jkellmuk jew jgħidu xi ħaġa, m'għandekx għalfejn tirrispondi. You have nothing to prove to them. Why do I have to prove to you nothing? Per eżempju, Lazi Striki, il-mulej Ibirku, u jiftaħlu għajnija. Sidinni biex jgħu fuq program tiegħu. To prove what? Kull rispett lejħu bimħabba. Taħseb li jena għandi bżon il-pjattaforma tiegħu. Taħseb li jena għalabi biex jaħseb u fuqi. Taħseb li xejt u jena ħanuqot ħanitlef xi minuta rqat fuqu. Ngħidlek għaliex. Għaliex dak li għandi taju li missieri. U dak li tani missieri ma jista' joħodu li ħadd. Darba biss daħħalt il xaħat fil-qorti biex intkom tkunu tafu xejdu għalu meta iċ-ċajta saret teddida ta' bomba. Hemmhekk biss. U laqqa daħħalthom għall-ewwel kienu ta' TVM, kienu ta' Xandir Malta li huma ħajġekjati minn spiritu pervers diaboliku. Wara li ntqajt magħhom tliet darbit,
laqqas tawni dritt legali tiegħi li jiena men right of reply fuq il-gazzetti, laqqas taweli. Sewwa? Dak, fuq hekk bista. Il-pija jajruni, għajdulhom don't stop, thank you for your attention. Grazzi tal-attenzjoni. Ma nħuġ għalli jena ma tuqdu jipalla fil-vojt. Min jipalla fil-vojt għalix? Għax vojt. U t-tnejlek għalix? Għax juhdu pjaċir. Min għal-jom li jiksbu xie tip ta' identità u popolarità billi jattakkaw nis bħali. Praise God, li għal-menu t-kontribuixi għal-ferħ tijak temporanju. Għaraj, mandi bżon li l-ek biex tabilni ferħan, għax il-ferħ tijaj huwa stabbilit u ma juħadu li ħattu xej fi Kristu Ġesu. Kalla jrit. Aħna deħlin, jina infatti ġimata ilu taħt l-Ispirtu tal-la profetizzajt li jitħalna u jgħat nidħlu fi żmien ta' staġun ġdid. Issa, mhux staġun ġdid għax kombinazzjoni insertat fl-aħħar tas-sena, immanka staġun ġdid għal River of Love. Naf li Alla għandu xi ħaġa kbira għalina għall-Italja. Din il-Knisja ħad influenza l-Italja. Actually, din il-Knisja diġà qed influenza l-Italja. Imma ħadd iżdied. Għalhekk inħeġġitkom italmu Taljan. Bis-sedet ngħidulkom ta' mhux biċċajt. Speċjalment li jintkom tixtiequ tevanġelizzaw u anke forsi naf għada pedada nibatukom biex tiftu knisja f'ximkien l-Italja. Amen. Imma meta inti topra sew bħala iben, tibni d-dar ta' missierek u meta tiġi għada pedada biex tibni darek jekk inti msejjaħ biex tagħmel dan ix-xogħol, tagħmel l-affarijiet sew, tonnar lil-Alla, ma tweġġax il-ħutek. Kemm ħadd pjaċir u ħaniqafaw, ejja waħda tiebi. Mela, jiena ntqajt ma' bosta pastors u hemmhekk jafuni bosta pastors. U l-Italja ħafna minnhom jafu li jiena bil-grazzja tal-Alla u għall-glorja tal-Alla nopera fil-uffiċċju maħabba l-frott tal-Ministeru tagħna bħala apostlu. U hekk isejħuli. Imma anke ma jsejħulix ma tagħmilx differenza. Sewwa għax imma ħadd pjaċir. Għax kien hemm żewġ pastors in partikolari f'momenti differenti mill-ieħor, kien hemm wieħed minnhom li jaf il-Pastore Nikola, li huwa tifel li jibni fi Kristu l-lum spiritwali. Għalli meta ntaqa' miegħi jiġifieri jaf, kien jaf min jien. Għalli kont meta Pastore Nikola għallu il-mulej konnetjana fl-imkien b'mod divin u l-lum il-ġurnata jien il-Mister Spiritual tiegħu. Għalli kif vera kemm ħadd pjaċir. U jien għetlu xi darba ejja Malta għetlu Pastore Nikola, ejja, għetlu jekk inti tkun hemmhekk anka u wassal messaġġ. Għalli niġi, kollha, għalli però, għalli kieku napprezza kieku inti tgħid l-Apostel Lirio ħajbatni hu. Għettilu wow. Wow. Mhux il-permess ta' mhux għax għall-permess, illum il-ġurnata n-għasala l-għandi relazzjoni tajba ħafna ma' Apostel Lirio jien. Imma il-għallu ballu kif jaħdem moħħuna men. Mhux ta' bxej Alla tom il-grazzja li jkunu l-ikbar knisja ġol l-Italja, ma nafx kemm il-knisja madwar l-Italja li ħarġu daw il-knejjes 50 snin u li Alla tijom grazzja sa biex jimlew anka pajjiżi oħra fl-Ewropa, inkluż anka sejn l-Amerika. Tidnejlek għaliex? Għax l-ordni u l-għaqda tonor l-Alla. U meta inti tonor l-Alla, Alla jaf dak iktar u jonorak. Saqsejt pastor ieħor. Pastor jiġifieri parti minn wieħed minn daw il-pastors, jiġifieri għandu knisja taħt dan l-Apostel Lirio. Għatlu xi darbejja, għatlu kien poġġi ħdejja. Għatlu xi darbejja rana ta' għalli yes, għalli kieku jkun tajjeb għalli ngħid l-Apostel għalli niġi bil-barka tiegħu. Għettil, mamma mija, kemm huma wer daw l-affarijiet, kemm huma wer tagħha di. It's like they want to work in honor. They want to work in honor. Meta Matthew ġili Siefer jimministra, kien oħrajn hawnhekk jimministraw, jgħidu li pastor isma' anka meta aħna nagħmlu xi ħaġa bejnietna, jekk inti ħatamel grupp, għalhekk kien ġilentilkom ħatamel grupp, ħatamel jinnaf xi trip. Għajdu li mhux li għall-permess, għall-integrità, hemm ċertu protokoll, hemm ċertu integrità.
U jekk inti tagħmel l-affarijiet sew, x'inhi l-problema li inti tajt il-passer? Qed tagħmel l-affarijiet sew. Kollok il-barka, kollok sigurtà. Qed tifhem? Kollok jiena bil-barka tal-pastor jew il-barka tal-apostel, bil-barka qed napera sew u għandek il-konfidenza quddiem Alla. Għandek il-konfidenza quddiem l-għadu. Lemma tagħmel xejn bil-moħħbi jew diskret, tidnejdilkom fl-esperjenza tiegħi 30 sena ta' Kristjaneżmu. Dak li inti tagħmel fil-moħħbi xi darba ħajasal għandi żgur. 1000% ħajasal għandi. U taf x'tagħmel titlef il-krittu miegħi. Inħobbok xorta, imma ħna f'dak ħafna inqas. Inti mhux għall-permess daw l-affarijiet, għax hemm ċertu onur fis-saltna. Jennifer, li għandha l-Ministeru tal-PCRM. Hemm bosta minnkom toperaw hekk, grazzi mole, imma jalla kollna waraw hekk. Mhux għall-permess, issa jista' jkun li forsi jista' jkun li jiena pereżempju d-daily pastor ħammur nagħmel xi ħaġa jew ħammur konferenza, isma' jgħidlek jiena ma nistax nisforzak għax il-bniedem jekk ikun ribellus fl-aħħar mill-aħħar xorta li trid tagħmel ħanejlek. Mhux vera xorta li trid tagħmel ħadd, imma almenu jiena nistentik parir. Isma' qod attenta. Għax pereżempju f'dak il-grupp fejn insejjer hemm wieħed id-drogat taf. Isma' dak il-grupp li hemm sejjer fejn insejjer. Inti taf isma' daw jemnu li tkeċċi xjaten m'għadux għallum ta'. Veru ma kontx naf. Tkun aware, that's all. Ħalli inti tiġi protett u qed tonara lil Alla. Għax familja hekk tonara. It-tifel tiegħi jekk jgħidli pastor, daddy, jgħidli ħa noħroġ ma' tal-youths. Oħroġ ma' tal-youths. Noħroġ ma' tal-youths. Jew daddy, ħa noħroġ ma' ħabib tiegħi, jarħilu li għadhom żgħar, għadhom ma waslu xemmek u jalla ma jaslu qatt, ma mżomm. Meta tħobbhom tkun tridhom miegħek, full stop, as simple as that. Imma nifhem li ħajasal dak iż-żmien jgħidli, daddy ħa noħroġ hemm waħda toqgħod tisfin li. Mhux ovvja tuħu pjaċir. Jew nkella pastor isma' ħanejlek għamilna dan il-grupp ta' pjanajna li ħammorru hemm. Inti korrajt għalik? Inti orrajt għalik wara li għamiltu pjanajt kollox, iġi tgħidli jekk hux orrajt. Jiġifieri jekk jiena ngħidlek l inti x'ħadmur tgħidilhom il-pastor ma jridniex? Ħaġġibni nidher sabiħ, infuħ. U spiċċajt int b'intenzjoni tajba u nispera ma tkunx intenzjoni wicked. Mejna ma mod kienet tajba ma b'nuqqas ta' ignoranza, nuqqas tarfin u bl-ignoranza. Inti li issa ġibtni nidher vera ħażin fajnej dak il-grupp ta' nies. L-amor issa ħija. Dik l-integrità, dawn ma affarijiet li jonoraw l-Alla. Dawn huma li affarijiet jiddistingwu bej knisja li topera f'saltna u unur u knisja li kulħadd bħal mos jagħmel li jrid. Li jfettillu. Qed nitalmu xi ħaġa. Amen aħwa? Halleluja. Meta jkollok missier li jħobbok, mhux iwaqfek irid jipproteġik. Minn ċertu affarijiet li inti għadek ma rajthomx għax hemm l-immaturità. Hemm iż-żmien, għalhekk hemm il-missirijiet sew fin-naturali u sew spiritwali. Amen. Jiena ningrazzja Alla dat tifel u li ieħor li qed ma' ommu bħalissa jagħmel homework miżkin. Kważi kuljum jiġu saqsuni mistoqsijiet. Daddy, what do you think about that? Daddy, xi jfisser di? Daddy, inti kif tagħmilha di? Taf kemm nieħu pjaċir meta jsaqsuni. Mhux dik hija l-qalb tal-Misih. Mhux dik hija l-qalb tal-Liben. Amen? Halleluja. Għatu ċabxi pal-il-mali. Għan u mwezi saħwa. Il-lejla, ġast il-xeri għajna ftit. Johnny, għajni tolbu għall-laħwa, nixin tolbu kolla Xeverellu Roberta li qegħdin imsifrin u nitolbu għal Johnny Borch. Number 1, kaw xaħat il-lejla, għaw xaħat il-ċifa xaħat il-lejla, ċevejtu xaħat il-lejla. Amen. Imma għaw xaħat il-lejla, ma nafx kawx għaw xaħat ġdijt, jek kaw xaħat ixtiq ta' tiħajtek il-Kristu.
jew il-lejla tixtieq tagħmel dedikazzjoni lil mulej, jew inti tixtieq tagħmel affarijiet sew mal-mulej, għajdi dit-talba miegħi minn qalbek, għidlu Missa Qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Għallimni mulej opera fis-saltna tiegħek, fl-ordni divina, fl-unur, biex dak kollu li nagħmel nonora l-ismek u lilek namillek riklam tajjeb mulej, bl-aġir tiegħi u bil-klim tiegħi. Mulej birek il-familja tiegħi naturali u anke l-familja tiegħi spirituali. U llum iddikjara li Ġesu inti r-re, inti r-ras tal-Knisja, inti tirrenja b'mod suprem. Ħajsir minnek, ħajsir minna dak li trid int, u ħatiġi s-saltna tiegħek u tirrenja fostna u fuq ħajjitna għal glorja tiegħek missier. Inti l-mulej tiegħi u Alla tiegħi. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Sa kulħadd jitlob miegħi jitolbu mulej nollulek il-Xeverell u il-Roberta u t-tfal tagħhom. Nalluhomlok, żomm idejk fuqhom mulejk kif huma tivvjaġġaw. Niddikjaraw id-dem ta' Kristu jiksihom, jottihom, jipproteġġihom mulej, għatihom il-protezzjoni, jipproteġġilhom qalbhom, ħsibietom minn kull skema tal-għadu, jipproteġġihom fiżikament mulej biex huma jivvjaġġaw kull fejn jmorru jaslu qawwin u sħaħ. U mulej nikkanċellaw sew kontra tagħhom u kontra Johnny Borg u kontra l-aħwa kollha li għandhom bżonn fejqan, li għandhom bżonn il-gwida tiegħek u l-erf tiegħek. Nikkanċellaw kull skema tal-għadu u bil-qawwa tal-isem glorju ta' Ġesu u d-dem ta' Kristu ngħidu l-ebda arma msawra kontra tagħna ma tirnexxi f'isem Ġesu Kristu. Amen. Alleluja. Amen aħwa. Halleluja. Narawkom għada tinsewx il-rehearsals, għadawk li tistgħu tiġu minn tomx parti minn rehearsals tistgħu tiġu għat-talb fit-8, fis-7 sorry, il-pija, djakni, responsabbli, idru waħda fuq mal-ajr is-sissa stess. God bless you, narawkom aħwa.